Mill-bidu ta' din is-sena l-Polonja ħadet f'idejha l-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea sa' Ġunju li ġej. Il-Presidenza Pollakka qalet se tkun qed tiffoka primarjament fuq is-sigurtà l-aktar minħabba l-gwerra fl-Ukrajna li tmur kontra l-prinċipju u l-valuri fundamentali tal-Unjoni Ewropea u qalet li se taħdem biex tirrispetta u tippromovi dawn il-valuri. Din il-Presidenza Pollakka qed tiġri f'perjodu fejn l-ekonomija Ewropea tinsab f'xifer riċessjoni. Il-ġimgħa fil-għaxija saret iċ-ċeremonja tal-ftuħ tal-Presidenza fejn attenda l-President tal-Kunsill Ewropew Antonio Costa u l-Prim Ministru Pollak Donald Tusk. Fid-diskors tiegħu il-President tal-Kunsill Ewropew tkellem dwar l-importanza tal-għajnuna tal-Unjoni Ewropea lejn l-Ukrajna u kif din is-sena l-Unjoni Ewropea titkompli taħdem biex ikun hemm il-paċi f'dan il-pajjiż ġar tagħha. Għal din iċ-ċeremonja ma kienx preżenti rappreżentant mill-Ungerija li kellha l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea fis-sitt xhur li għaddew. Bil-Ministru tal-Affarijiet Barranin Ungeriż jakkuża lill-Polonja b'aġir deskritt tat-tfal.